Il-Gazzetta Il-Mument żvelat li l-awtorità tal-ippjanar ħarġet il-permess biex tinbena lokanda taħt il-kappa ta' agriturizmu fl-inħawi ta' Ħassajd f'Ħażabbar f'żona ODZ u li għaldaqstant ma jistax isir żvilupp fiha. Il-permessi għall-iżvilupp inħarġu wkoll kontra dak li jgħid il-pjan lokali għan-nofsinhar u kontra kull policies tal-agriturizmu. Sorsi li tkellmu ma' Il-Mument fissru li kien fid-29 ta' Settembru li għadda meta nħareġ il-permess għal żvilupp ta' akkomodazzjoni f'agriturizmu. L-iżvilupp jirriżulta li se jsir f'żona ta' kategorija 3 li jfisser li fiha huwa stabbilit skont il-pjan lokali għan-nofsinhar li ma jistax isir żvilupp. Skont il-permess l-iżvilupp jikkonsisti minn 19 il-kamra il-koll doppi għall-akkomodazzjoni, kamra mdaqsa għal skop ta' lectures, kċina għall manifatturar ta' prodotti ta' ikel lokali ibbottiljat, ħanud biex jinbijaw prodotti, żona ta' reception, oħra fejn jittieħed il-kolazzjon, laundry, żona fejn ikun immaniġġjant l-iskart li jkun prodott u żona mdaqsa inkluża taħt l-art għal parkeġġ. Dan l-iżviluppu propost f'żona fejn is-sit jidher li għandu mal-200 metru kwadru ta' bini, iżda s-sit jidher li ngħata l-permess biex jestendi l-binja b'900 metru kwadru oħra għal total ta' 1100 metru kwadru ta' bini.